Tibda l-maratona ġbir ta' fondi bris id-Dar tal-Provvidenza, maratona li ta' kull sena tkun espressjoni ta' solidarjetà tal-poplu mal-persuni b'abiltajiet differenti, iżda li jinħtieġu assistenza fis-soċjetà. Il-Dar tal-Provvidenza bdiet ġenerosità ta' mara li semmet il-Dom Micheli Aid for Refusion b'din il-ħolma li jibni l-ewwel dar f'Malta l-persuni b'diżabilità. Tagħtu l-ewwel mit-lira u Dom Micheli Aid li dik kienet is-sija tal-Provvidenza. U ġara bħal miraklu ta' tkattir tal-ħobs li l-ġenerosità tal-poplu Malti minn dakinhar ma waqfet qatt u llum qegħdin niċċelebraw 50 sena mit-twaqqif tad-dar u ċerti li l-pubbliku Malti se jkompli jissapportja d-Dar tal-Provvidenza kif dejjem għamiltu dawn is-snin kollha f'din il-maratona tal-volleyball li se ssir fid-Dar tal-Provvidenza. I-maratona li fiha l-parteċipanti juru impenn personali. Dejjem għamilt il-maratona u nħoss li tagħmel ħafna ġid fejn naħdem ukoll jgħinuni biex niġbru għal-maratona fil-fatt għandna l-billboards tal-iskejjel tagħna tgħin lili u ngħin il-ħaddieħor ukoll. Permezz tal-impenn tal-parteċipanti jibbenefikaw ir-residenti. L-ewwel għan tagħna huwa li nafu li d-Dar tal-Provvidenza għandha bżonn il-flus biex tirranja matul iż-żmien kollu. Bażikament l-ewwel ma niġi biex ngħin id-Dar tal-Provvidenza mbagħad l-isport huwa sekondarju. Bażikament l-għajnuna li ntuhom ma jgħaddux mingħajr din l-għajnuna, jiġifieri hija xi ħaġa sabiħa li jkun hawn grupp sħiħ maqut nkunu nistgħu ngħinuhom. Se jkunu 3 ijiem impenjattivi iżda ta' sodisfazzjon. Ili biex nagħmilha hekk u tipozziju dejjem kien jagħmilha u tħajjart hekk u vera ħadd gost li għamilta dis-sena. Għall-kawża tajba hux ħafna nies għandhom bżonn il-fondi u hekk u esperjenza sabiħa għal-ġigtu. Għal-parteċipanti u għal-poplu Malti, id-Dar tal-Provvidenza tfisser Jina lija li kieku jkolli tifel b'diżabilità li nkun għandi appoġġ minn dar bħal din li għandi fejn nista' jgħinuni u s-support tagħhom tiġi tkun biżżejjed, jiġifieri li għandi serħan tal-moħħ li hemm xi ħadd li jista' jieħu ħsiebhom biex bħallum li ma tistax tieqaf taħdem hija serħan għall-moħħ kbir għal min ikollu nies bħal dawn jew għal min jista' jkollu. Fit-tmiem il-maratona l-parteċipanti u l-poplu se jkun ta' kontribuzzjoni qawwija oħra għal dar li tagħmel biżġid fil-komunità u li timla vojt biex tgħin persuni li għandhom post mill-aktar importanti fis-soċjetà.